F'istqarrija ministerjali l-Prim Ministru Robert Abela qal li fil-Kunsill Ewropew tal-ġimgħa li għaddiet baqgħet prominenti d-diskussjoni dwar il-prezzijiet għolja tal-enerġija. Il-Prim Ministru Abela qal li tħassib serju madwar il-mejda ikkuntrasta bil-kbir mal-istabbiltà li l-Gvern Malti offra matul l-aħħar snin u li se jibqa' joffri issa wkoll grazzi għal ftehim ġdid mal-kumpanija British Petroleum għal provvista tal-LNG. Dr. Abela qal li fi Brussell id-diskussjoni trattat ukoll il-budget Ewropew fit-tul. Hawnhekk il-Prim Ministru Abela tenna li l-politika ta' koeżjoni trid tibqa' mutur tal-progress u l-iżvilupp, inkluż fl-isforzi biex tissaħħaħ il-kompetittività tal-blokk. Waqt din id-diskussjoni, Dr. Abela qal li ħareġ il-punt importanti li riformi rridu jkunu pjanati u mhux imposti bla diskussjoni. Qal li bl-esperjenza u l-kompetenza li għandha tmexxija ta' pajjiżna iħares il-qudiem biex issa kif fix-xhur li ġejjin mistennija jkomplu intensifikaw in-negozjati. Pajjiżna ikompli jkun imħejji fuq kull livell biex jikseb riżultati ieħor eċċellenti. Dwar il-kompetittività Ewropea, Dr. Abela wara l-fema li t-tisħiħ ta' sigurtà ekonomika ta' pajjiżna u importanti, iżda li dan irid jimxi jitfit mal-bżonn li l-Gżejjer Maltin jibqgħu miftuħa għal kummerċ. Fi Brussell ġiet diskussa wkoll is-sitwazzjoni ġeopolitika komplessa li qed tkompli tiddomina x-xena internazzjonali, inkluż il-qagħda fil-Lvant Nofsani u fl-Ukrajna bis-sem tal-President Ukren Volodymyr Zelensky. Hawnhekk Dr. Abela wara l-fema li l-Unjoni Ewropea għandha responsabilità u opportunità li taqdi rwol globali importanti biex iġġib l-istabbiltà u l-paċi. Dr. Abela qal ukoll li ħasem fl-laqgħa informali ta' koordinament dwar il-migrazzjoni. Fit-tweġiba, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici-Kalascione qal li l-Kunsill Ewropew indirizza temi li jolqtu direttament lill-familji Maltin u Għawċin. Wara l-fema li Malta għandha tkompli tkun pont ta' komunikazzjoni u kooperazzjoni bejn alleati u sħab internazzjonali differenti fl-aħjar interess tal-ekonomija, in-negozji tagħna u l-pożizzjoni ġeopolitika ta' pajjiżna. Qal li Malta trid tibqa' taħdem favur istituzzjonijiet b'saħħithom, governanza tajba u rispett sħiħ għas-saltna ta' dritt. Pajjiż li jrid ikun kredibbli fi Brussell għal Dr. Perici-Kalascione irid ikun kredibbli wkoll fid-dar tiegħu stess. Dwar is-sigurtà u d-difiża Ewropea, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fis-summit tal-PPE il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qabel ma' viżjoni li tara Ewropa aktar kapaċi li tiddefendi ruħha. Bit-tweġiba, il-Prim Ministru Abela istaqsa x'rid ifisser il-Viċi Kap Nazzjonalista meta qal li Malta trid tagħti sem attiv fis-sigurtà tal-kontinent. Dr. Abela qal li gvern immexxi minnu jagħti garanzija li jagħti sem biss fil-parametri tal-Kostituzzjoni tal-pajjiż.